Fi ftit ġimgħat, id-Direttorat tat-Tindif ġabar 185 tunnellata ta' skart illegali miż-żona industrijali ta' Ħalfar. Dan ir-rimi illegali kompla u fl-aħħar sigħat inġabru 42 tunnellata oħra. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Ħalfar, id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni, Ramon De Guara, saħaq li dan l-abbuż mhux se jibqa' tollerat u se jittieħdu passi legali kontra persuni li nqabdu jarmu barra. Min-naħa tagħna qegħdin immexxu dal-proġett tat-tindif parallel ma' proġett ta' infurzar. Aħna għandna arranġament mal-Aġenzija l-Infurzar il-Leża sabiex nintervjenu flimkien u nagħmlu diversi ħinijiet ta' assa madwar din iż-żona f'kull ħin tal-ġurnata. Qabdu xi nies ukoll u se jkunu qegħdin jitresqu quddiem il-ġustizzja fi ftit tal-ġranet oħra. Is-Sur De Guara qal li minkejja li fl-ewwel ġimgħa ta' frar inġabru 170 tunnellata ta' skart, 3 ġimgħat wara nies irresponsabbli reġgħu irmew 20 ta' tunnellati oħra ta' skart. Il-Ministru Chris Cardona qal li fil-waqt li l-Gvern qed jaħdem biex jiġbed l-aqwa interess lejn iż-żona, hemm min qed jiġi jaqa' jqum u jarmi ammonti enormi ta' skart barra. Il-Ministru Owen Bonnici innota kif din iż-żona hija l-post tax-xogħol ta' eluf ta' persuni u industriji li jinvestu huma parti mit-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Qal li dan ir-rimi ibaxxi l-kwalità tal-ħajja tal-eluf ta' persuni li jaħdmu f'din iż-żona. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista tkellem dwar il-bżonn ta' deterrent u ħeġġeġ lil pubbliku biex jirrapporta dan l-abbuż fuq l-app Clean and Upkeep jew fuq il-free phone 171. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.